L-ikbar tħassib tar-residenti fiż-żoni ta' madwar il-powerstations mhuwiex biss it-trab iswed li jinġema' fid-djar u l-bjut tagħhom, iżda l-effett ta' dan it-trab fuq saħħithom. Ma' News residenti mill-Fgura qalu li din hija problema inkwetanti ħafna u dan għaliex it-trab li jinġema' u li jidher mhuwiex biss l-unika problema. Mela L-iktar erja hekk, til-biċċa fejn l-iskola hekk. L-iktar erja li qed jimmirdu nies. Issa it-trab iswed mhux li tikinsu dak rajt li qed tibla. Li qed tibla ġo fik trab irqiq minn dak u qed tibla. Hawnhekk voldi li l-biċċa kbira li jħalluna nies imħabbekku. Voldi li inkwetanti ħafna. Il-problema aħna l-Fgura imbagħtu ħafna b'dil-problema. Taffetu ħafna minn s-saħħa. Ka fin-nifs u f'kollox. Imma din-naħa dejjem batejna le. Anka biex tieħu nifsi jisek tibda tħossok jisek naqafgat, qed tifhem? Ħafna mill-persuni li News tkellem magħhom u li joqogħdu f'din iż-żona għandhom lil xi ħadd fil-familja ibati minn xi tip ta' mart respiratorju jew inkella allerġiji. Għandha tifla mbagħad għandha t-tifel ibati plasma, ġifieri affettwatu kollu. Tfal ibatu bl-allerġiji u anke jiena